Il-Gvern qed jieħu realtà ta' bombi ma' karozzi b'sensittività kbira, tant li kienu allokati iktar riżorsi għall-Pulizija u beda studju biex tissaħħaħ il-liġi Maltija dwar il-kriminalità organizzata. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta mistoqsi dwar x'jista' jagħmel il-Gvern fuq livell eżekuttiv biex jassigura s-sigurtà tal-poplu fid-dawl ta' dawn l-episodji traġiċi li stqar illi riedu lill-Gvern. Dwar l-andament ġenerali tal-Gvern f'dawn l-aħħar 4 snin, il-Prim Ministru stqar li għalkemm il-Gvern ħoloq tant ġid f'tant qasir żmien fejn irranġa ħafna mill-problemi li wiret fis-settur tal-enerġija, tas-saħħa u tal-ekonomija u tejjeb setturi oħrajn bħat-turiżmu, sissa dan huwa biss il-ġebla tax-xewka. Hija d-differenza fl-attitudni wkoll bejn dan il-Gvern u gvernijiet illi kien hemm qabel. Dan huwa Gvern illi dak li jikseb ma jippretendix li kisbu u jiqafhem l-affarijiet, ma dejjem irridu aktar, dejjem qaċċana aktar għal aktar suċċessi, għal aktar kisbiet għal pajjiżna. Kisbiet li qed jiddistingwuna minn pajjiżi oħra. Aħna wieħed mill-ftit pajjiż li ifaħruna għaliex fil-verità qegħdin inqasmu l-ġid billi ma nieħdu lil ħadd, billi imma inkabruh dak il-ġid u naraw kif inqasmu aħjar. Il-Prim Ministru saħa illi jekk ma jkunx hemm qbil bejn l-imsieħba soċjali dwar iż-żieda fil-paga minima, il-Gvern se jerfa' responsabilità u jżida hu kif għamel fil-baġit li għadda meta bil-benefiċċji mogħtija refa' il-pis minn fuq il-persuni illi jaqilgħu paga minima. Iżda din is-sitwazzjoni taf tinbidel fl-eħħa ta' berqa jekk jinbidel il-Gvern. Jekk il-poplu fil-dritt sovran tiegħu li jażel kap tal-oppożizzjoni biex jmexxi l-pajjiż, niġu b'sitwazzjoni li iwaqqaf l-ekonomija. Huwa ċaru tont, il-mod ta' kif jaħdem, il-mod ta' kif jirraġuna, il-mod ta' kif fil-fema tiegħi ma jifhimx kif taħdem l-ekonomija jwassal biex ikonna inqas postijiet tax-xogħol, nerġgħu lura għal tkabbir ekonomiku medjokri, nerġgħu lura biex ikollu bżonn jolli t-taxxi, nerġgħu lura biex ma jkollniex żidiet fil-pensjonijiet. Iżda sakemm pajjiżna jibqa' mmexxi minn Joseph Muscat huwa assigura li pajjiżna se jkun simbolu mhux biss fl-Ewropa iżda fid-dinja ta' kif tkabbar l-ekonomija, kif tqassam il-ġid u kif iġġib l-ugwaljanza fost il-poplu. Il-poplu jrid jażel issa fis-sena d-dieħla jekk jikkuntentax ruħu illi sempliċement solvejna l-problemi jew iridx li immorru biex inkunu mhux biss l-aqwa fl-Ewropa. Meta qed l-aqwa fl-Ewropa kien hemm min daħak u min dbissem, illum il-figuri ekonomiċi juruna li aħna verament l-aqwa fl-Ewropa. Issa rridu naraw jekk irridu x'inkunu fost l-aqwa fid-dinja.